Il-5 doni li Dunkarm jitlob fuqhom u għalihom fit-tieni strofa tal-Innu Malti huma id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-sliem. Fit-tieni riflessjoni nixtieq li nieqfu ftit naħsbu fuq id-don sabiħ tal-ħniena. Nisngħu ngħidu li l-ħniena hija l-qalba ta' dawn il-5 doni, għax il-ħniena, ir-rigal kbir ta' Alla, tagħmilna nixbħu tassew lil ħalliq tagħna. Kunu perfetti bħalma hu perfett missieri li hu fis-smewwiet li jidbat ix-xita fuq il-ħżiena u t-tajbin, itella x-xemx tiegħu fuq il-ħżiena u t-tajbin. Il-muliet jgħidilna l-imħabba tiegħek trid tkun imħabba ta' modrija, imħabba ta' kompassjoni, imħabba ta' tenerezza. Dan kollu jinġabar fil-kelma sabiħa ħniena li tħenna l-dak li jkun, mhux biss li tgħinu meta jkun fil-bżonn, imma li l-atteġġjament tiegħek ikun dejjem li jħabbat qalb ma' l-proxmi tiegħek. Il-ħniena tagħmilna verament għanin kemm għandna bżonn il-ħniena. Il-ħniena ma' nfusna, l-ħniena mal-ħolqien, il-ħniena mal-ġenerazzjonijiet futuri. Ejjew naħsbu wkoll li r-responsabbiltà li għandna hija mhux biss biex aħna nkunu ngħixu tajjeb imma li nieħdu ħsieb li min jiġi warajna ikollu l-frott tal-ħniena, tal-imħabba, tal-kura, tal-kompassjoni li nuru ma' xulxin, nuru mal-ħolqien u allura naħsbu wkoll f'min ġej warajna. Jiena nawgura li f'dan iż-żmien tar-Randan aħna nagħmlu l-esperjenza sabiħa tal-ħniena ta' Alla. Wara kollox is-sagrament tal-qrar huwa dan huwa s-sagrament tal-ħniena ta' Alla lina. U Ġesu jgħidilna jekk inti ma taħfirx lil ħuk, kif tista' tippretendi li Alla jaħfirlek? U din Ġesu jinstista ħafna fuqha, aħna nitolbu maħfra ta' dnubietna l-aħwa f'dan ir-Randan, ejjew nimpenjaw ruħna li naħfru lil xulxin, nuru ħniena ma' xulxin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu l-ħtijiet tagħna mhux biex naqtaw qalbna.
imma biex nippreparaw ruħna aħjar għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u l-komħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt mrijeti. ħtijatijaj, bl-akbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li Mazza Marija Den Verġni, il-Anġlu Qaddes inkolla u l-komħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolbu. O Alla, inti tatina mezzi qaddisa bissa minn din l-art stess iddaħħalna f'sem tal-ħwejjeġ tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih inti tammar bibnek Ġesu Kristu Sidna li u Alla miegħek għejx u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq il-ktieb tal-profeta Mikea. Ira l-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla, il-wirt tiegħek, maqtuwa għalija ġol-foresta, fil-qalba ta' ġnejna sabiħa, jalla tira f'Basan u f'Gilad, bħal fi żmien ta' dari, urina ġubijietek meta ħriġt mill-Eġittu. Minu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu. U ma żamx il-korla tiegħu għal dejjem għax lilu joġbu juri l-ħniena. U jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunitna taħt saqajh, jarmi ħtijitna kollha fqiegħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakobb bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħal maħlift il-missirijietna minn żmien il-qedem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej, ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħaddnek bit-tieba u l-ħniena flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem, ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqs kemm huma smewiet il-fuq mill-art, hekk ikbiru tjubitu ma' min jibża minnu. Daqs kemm mbiegħed il-vant mill-punent, hekk hu jbiegħed minna ħtijietna flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanqum u nmur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, il-pubblikani u l-mitinbin kienu jarsqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied.
الزاير قال للمسير ومسير أعطيني السم اللي يمس لي الجيد، وذاك قسم لهم الجيد. ما كانوش هتدوس جرانت، متى الزاير صار كله شو طلع من بلته لين بايس بيت، وهماك بربق جيده كله في خيا مطايرة. متى خلى كل ما كله فوق ذاك البايس وقع جو كبير، وبدأ يخص روحه في البزون، ومار دخل ما واحد من ذاك البايس لباتوا في الربع تياو يرى الخنيزر. كان يشتيق كيكو يملزق مقار بالخروب اللي كانوا ياكلوا الخنيزر، اما حد ما كان يطيخ. ان بعد دخل في نفسه وقال كم لفرانتي ما مسيري عندهم حفظ بالشبع، وين يتاون اموت بالجوع. حنقوم ومرانت مسيري ونايدلو مسير دنبت كونترا السما وكونترا تيك، ما يسوقليش زيت نسايا ابنك، زومن بويهت من لفرانتي تيك. قام وتلا ألانت مسيرو. إذا كيف كنادوا في البوت مسيرو لمخوا وتخسروا، وبجرية واحدة مرة اشتهت فوقون وبيسو. قال له ابنه مسير دنبت كونترا السما وكونترا تيك، ما يسوقليش زيت نسايا ابنك. إذا المسير قال للقضيات يا وساو جيبوا له الصباح لبسه وشدوا له، لبسوا له الشركات في سبعه والصندلي في رجليخ، جيبوا له جل مسمن وقتلوخ خنيكلو ونعملوا فستا. عشدان ابني كم ميت ورجع قام، كم متلوف ونستاب وعملوا فستا. ملا ابنه الكبير كان في العلقة، ورجع لورا كيف وصل قريب الدار سما دق الصين. سياخ واحد من القضية واستقسيخ داك شكين. قال له داك أون خوك ومسيرك قتله لوجه المسمن عشرجة كذبه أو يصيخ. وين كله ومريش يدخل جوا، إذا مسيره هرش يطلبوا يدخل. قال للمسيرو إلي داون سنين كلها نقديك كلمتك ما كسرت لك قط، وكيكو قطيتني قدي ليلي باش نعمل اكله ونفرح مع حبيبي. انبات يجي دان ابنك اللي بلالك جيدك من نسا زينيا وليلو تقتله لوجه المسمن. قال له مسيرو ابني انتي دايم مياي وكل مواتيي واتيك، اما كم محتيج اللي نعملو فستا ونفرحو. عشدان خوك كم ميت ورجع قام، كم متلوف ونستاب. الكلمة تالمولي التفهير ليلا كريستو. احنا نرفير والدين البارابولا بحالا البارابولا تالبن الحالي، اما كنام شهات اللي قال اللي فلوك مسنا نايدو لي البارابولا تالبن الحالي هي البارابولا تالمسير الحالي. المسير اللي هو حالي في الخنينة تياو. سمعنا الكومنت قبل القديسة، الكومنت مونسينور ارتشيسوف اللي ديسكريفا شني الخنينة وشانا نفهمه بالخنينة. دان المسير يايدلنا سان باول اللي هو ما يدلوش حالي في الخنينة، يايدلو واني في الخنينة، عنده من فين يعطي، عنده من فين ينفق، اش واني بروبيو في الخنينة. ويلقطكوا كل في دان الإفانجيليو اللي عنا فروس اللي هما ريبتوتي، وهما ريبتوتي من الاستاس بيرسونا من اللبن الحالي، فين متى هو بدا يجي فتياو وبدا يندونا كم كان نازل طريق زبالياتا وكم ستا كان خيار من اللي كان إيت يعمل ديك الرفلاسيوني ويايت خنقوم ومورانت مسير ونايدلو داونو مالكلم مسير دنبت كونترا السما وكونترا تيك، ما يسخق ليش يزيت نسايا ابنك زمن بويخت من لفرانتي تيك. انبات عنا الاستاس كلم اللي هو ريبتوت متى لبن يلتقى مع المسير ما يدوش كله عشان المسير ما يخليخش. اما نراو اللي في الاول كلام اللي جايت دان لبن
Iprova jsib risposta, u risposta għalih x'kienet. U ngħidlu biex iżommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Rid jgħid li għalmenu ssir ġustizzja. Anke jekk għandi nieħu dak li ħaqni, imma jiena kuntent li nieħu dak li ħaqni minn missieri. Imma mbagħad ir-risposta għal kliem li huwa jgħid quddiem il-missier kienet totalment differenti. Ma kienx tweġiba ta' ġustizzja, kienet tweġiba ta' ħniena. U jekk il-ġustizzja u tjeżis tagħtik dak li jisħoqlok, il-ħniena ma tinix dak li jisħoqilna. Għax itmul oltre iktar lilin mill-ġustizzja. U fil-waqt li Liben kien qed jistenna ġustizzja mingħand missieru, il-missieru jieġeb bil-ħniena u jagħmillu festa, mhux talli ma jriduċiex għall-inqas fost il-lavranti li kellu talli jagħmillu festa. Li mar mill-lar u xekk il-loġol miskina x'qatluhom mbagħad minħabba biex jagħmlu din il-festa, imma jagħmillu festa. Il-kbir ma fehmix din, il-kbir baqa l-ewwel xtaq ġustizzja ma rridx ħniena, imma il-missieru rieħ illi kulħadd għandu bżonn il-ħniena. Ħuti għażiż, ejjew irresqu t-talb tagħna lil Mulej li jismana u nitolbuh li jiddisponina illi nkunu dejjem lesti li naħfru u li nħennu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej li aħna nkunu strumenti fidejk biex inwasslu il-ħniena tiegħek lill-oħrajn billi nuruhom kemm inti ta' qalb ħelwa umli u kemm inti lest illi dejjem taħfer. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll għall-morda kollha u għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom u jduru bihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-mejtin ħutna biex inti Mulej fil-ħniena tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ilqa' Mulej dawn it-talbiet li aħna qegħdin irresqu quddiemek u għamel illi nixbħuk fil-ħniena tiegħek billi nħennu aħna mal-oħrajn. Mhux għax aħna nies li kapaċi nħennu, imma xirċevejna ħafna ħniena u dan nagħmluh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk Mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikollna l-frott tal-fidwa tagħna ħalli rrażnu l-ġibda tagħna għal ħażen u naslu għal premju tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Niżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-mitinbin irrażnu fina drawit ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn.
biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat ta' Anġli aħna nfaħru lill-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Jalla ħuti jażiż dan il-mument kbir jibqa' jimmarka il-ġurnata kollha tagħna. Qaddis tassew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien senata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs rattel ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rattel ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek Mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk għatilna wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġosepp mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li testa kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna ntolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew tamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn ħubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej twassal il-ħidma tagħha fil-qiegħ ta' qalbna u b'qawwa kbira timlina b'kull ġid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta.
U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-rikkiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana ħlesajna u iqafmana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina l-inti omna li kismat talbtana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawit tħaddes ismek, tiġi salt nagħtik ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina l-inti omna li kismat talbtana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawit tħaddes ismek, tiġi salt nagħtik ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek, imbir kant wassu nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għalmu lejmek,
Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti omna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrinna għadnu bitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna li rruħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li jinti fis-smawiti taqdess ismek, tiġi salt nagħtik kull trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbirka nħoss n-nisa nbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti omna l-eksma talb tagħna.
dak li twilet għalina li tkun ben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern. U l-ġena li rraħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li jintu ismaw jtitħaddes ismek, tiġi salt nagħtik ikull li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Libenu l-Espertu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Marina l-inti jomna lek ismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġena l-erwaħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu. U wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li jinti fismaw jtitħaddes ismek, tiġi salt nagħtik ikull li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek, imbirka ant wassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ntħoss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ntħoss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ntħoss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ntħoss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna lek ismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina urit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubitna. Eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Sliem għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Sliem għalik li l-kinajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jintu ismaw titħaddas ismek, tiġi salt natek ikulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bi-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka għandu għosta nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrihuma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisoq l-qima. Itlob għalina. Xebba li tisoq l-foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-immiktin.
itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisa Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martiri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Netolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blejeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddesin kollha tiegħu.